Il-Qorti Kostituzzjonali laqgħet l-appell tal-General Workers Union u ordnat ir-rikuża tal-imħallef Jacqueline Padovani Grima f'kawża politika li fetaħ l-ex kap tal-Oppożizzjoni Sami Busuttil kontra l-istess union. Il-General Workers Union talbet tar-rikuża tal-imħallef Padovani Grima wara li rriżulta li ħu l-imħallef Padovani Grima, l-avukat Kenneth Grima, huwa senior partner tad-ditta tal-avukati ta' Fenech & Fenech Advocates li l-avukati tagħha qegħdin jidhru għall-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Ir-riżulta wkoll li Fenech għandha parentela ma' ħu l-imħallef. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti Kostituzzjonali preżeduta mill-Prim Imħallef Joseph Azzopardi u mill-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Noel Koxkieri qalet li ssiba diffiċli tifhem kif l-ewwel qorti setet tiġġustifika n-nuqqas ta' rikuża. Il-qorti żiedet tgħid li din mhix sempliċement kawża dwar dritt privat, iżda kawża politika dwar binja li ngħatat b'ċens mifdi mingħand il-Gvern. Osservat li ħu l-imħallef u l-avukat Fenech jipparteċipaw fil-qliq tal-kumpanija legali li qed tidher għall-ex kap nazzjonalista. Il-qorti qalet li hija raġonevoli il-perċezzjoni li hemm rabta tal-familjarità bejn l-imħallef Padovani Grima u d-ditta Fenech & Fenech li tista' tolqot ħażin id-diera ta' imparzjalità oġġettiva tal-istess imħallef. Fid-dawl ta' dan il-Qorti Kostituzzjonali ħasret is-sentenza tal-ewwel qorti għax qalet li jkun hemm ksur tal-jett tal-General Workers Union għal smigħ xieraq f'każ li l-kawża tkompli quddiem l-imħallef Padovani Grima u għalhekk ordnat li l-kawża ma titkomplix qudiema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.